Il-laqad f'Zagreb saru f'ħidma sabiex l-Ewropa timxi l-qoddim, tkun aktar reżiljenti u verament tkun protagonista fil-politika globali. Kienet din id-dikjarazzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg f'kumment li tal il-medja kif temm it-tieni jum tal-laqat mal-mexxejja Ewropej li huma parti mill-Partit Popolari Ewropew u ċoe l-akbar grupp politiku tal-Unjoni Ewropea. Il-leaders Ewropej li jiffurmaw parti mill-IPP fosthom jiena iltqajna hawnhekk ġewwa Zagreb propri biex niddiskutu s-sitwazzjoni ġeopolitika ġo l-Ewropa u anke barra mill-Ewropa biex naraw kif ħanimxu l-qudiem, biex naraw kif l-Ewropa ħassir iktar kompetittiva, reżiljenti, ma nibqgħux insiru burokratiċi żejjed u verament nkunu Ewropa protagonista fil-politika globali tas-sena 2026. Tul il-jum tas-sibt il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg ipparteċipa f'laqa fejn wassal il-vuċi b'saħħitha ta' Malta fost il-Prim Ministri u l-mexxejja ta' 27 stat membru fejn tkellem dwar il-kompetittività u l-prosperità u anke d-demografija tal-pajjiż. Tard il-ġimgħa filgħaxija Alex Borg kellu wkoll diskussjoni pożittiva u produttiva mal-Kanċillier Ġermaniż Friedrich Merz. Din kienet l-ewwel laqgħa bilaterali bejniethom. Kellu wkoll diversi laqgħat bilaterali ma' diversi heads of state fosthom il-Kanċillier Ġermaniż u anke l-Prim Ministru Kroat li laqgħana hawnhekk illum ġewwa Zagreb fejn iddiskutejna wkoll ir-relazzjonijiet bejn il-partiti tagħna u kif nistgħu nimxu lkoll flimkien il-qudiem. Huma ddiskutaw fost l-oħrajn kif jistgħu jkomplu jtejbu relazzjonijiet eċċellenti bejn Malta bħala l-iżgħar stat membru tal-Unjoni Ewropea u l-Ġermanja, l-akbar pajjiż fi blokk Ewropew. Merz kien interessat jisma' dwar il-qagħda politika f'pajjiżna fil-waqt li ddiskutaw ukoll is-servizzi finanzjarji u s-settur tal-farmaceutika, żewġ oqsma illi welled gvern nazzjonalista u li għadhom sallum joffru eluf ta' jobs f'pajjiżna. Fil-laqgħa Alex Borg kellu wkoll taħdidiet mal-President tal-IPP Manfred Weber, il-Viċi Prim Ministru Taljan Antonio Tajani u l-President tal-Parlament Ewropew MEP Nazzjonalista Roberta Mezzola u mal-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen. Intant preżenti għall-laqgħat f'Zagreb mal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm is-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Beppe Gallia.